Dan huwa rapport gravissimu, dan huwa rapport ċarissimu, dan huwa rapport li ma jħalli assolutament l-ebda dubju illi l-gvern ta' Joseph Muscat jinsab fi kriżi ta' korruzzjoni. Fuq din il-kwistjoni illi kienet daqstant ċara l-oppożizzjoni, illi kienet daqstant ċara għal kulħadd, il-Prim Ministru kaxkar saqajh għal 8 xhur sħaħ. Meta dak li kellu jagħmel kien ovvju għal kulħadd mill-bidunet. Fi kliem ieħor, għamel xi ħaġa għax kien kostrett u mhux għax kien jemmen fiha. L-akbar skandli illi seħħew f'dawn l-aħħar 3 snin ukoll seħħew taħt dan l-istess Ministeru illi għalih huwa responsabbli politikament Joseph Muscat u il-Ministru responsabbli. Il-poplu Malti u Awċi qiegħed iħallas għal korruzzjoni tal-gvern ta' Joseph Muscat. Qiegħed iħallas għal korruzzjoni tal-gvern permezz, pereżempju, ta' prezzijiet eżaġerati tal-petrol u d-diesel. Permezz tal-fatt illi l-ola rata tal-oli tal-ħajja fl-Unjoni Ewropea u proprju f'pajjiżna u permezz tal-fatt illi f'pajjiżna hawn qafsa fuq il-pagi. Huwa proprju dan illi l-Partit Nazzjonalista qiegħed joffri tama ta' politika differenti. Onesta, nadifa u korretta. Dak huwa illi qiegħed joffri il-Partit Nazzjonalista bħala gvern alternattiv.